L-iskema li titratta l-għotja tal-vouchers sa' €100 lil dawk it-turisti li jiġu Malta biex jippratikaw l-għadis ġiet meħuda kollha kemm hi. Dan ifisser li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu rċiviet 7,500 applikazzjoni. Dan ġie mħabbar mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt l-estimi finanzjarji tal-Ministeru li jmexxi għall-Budget tas-sena li ġejja. Huwa jitkellem fil-Parlament, il-Ministru Bartolo spjega li fid-diskors tal-Budget ġie mħabbar li se jkun hemm investiment qawwi fil-Malta Film Studios fejn ser jibda x-xogħol fuq bini tal-ewwel soundstage f'pajjiżna. Blan ewlieni jkun li jinħolqu aktar impjiegi ta' kwalità. Il-Ministru qal ukoll li f'pandemija din l-industrija ħalliet €95 miljun fl-ekonomija Maltija. Il-Ministru semma wkoll avvenimenti li saru fl-aħħar ġimgħat li taw toma ta' normalità li tant ilna ma nesperjenzaw, bħal kunċerti li saru fuq il-fosos tal-Furjana u anke r-ritorn tal-Malta Air Show. Il-Ministru Bartolo qal ukoll li matul is-sena li ġejja mistennija jirritornaw diversi avvenimenti kbar fil-kalendarju tal-festivals organizzati mill-Awtorità għat-Turiżmu. Fosthom Summer Days u Isle of MTV. Huwa spjega wkoll li fix-xhur li ġejjin diversi timijiet internazzjonali tal-futbol ser ikunu qed jitħarġu f'pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega wkoll il-ħidma li saret fl-Investiment fl-Infrastruttura Turistika. Buri ngħid li fit-12-il xahar nidejna il fuq minn €22 miljun f'investiment f'infrastruttura turistika madwar il-pajjiż kollu. Qed naraw li minn sempliċement manutenzjoni immorru verament għar-riġenerazzjoni. Fil-Parlament kellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur Deo De Battista fejn spjega li matul din is-sena diġà saru sforzi biex il-pajjiż ikun aktar nadif fosthom kontenituri tal-iskart li jaħdmu bl-enerġija solari u spjega kif tul is-sena d-dieħla hemm il-ħsieb li tiżdied il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart f'aktar lokalitajiet. Is-Segretarju Parlamentari qal li permezz tal-inizjattiva Insebħu pajjiżna tlestew ix-xogħol ta' tintif, manutenzjoni u tiżbieħ ta' diversi żoni li huma frekwentati mit-turisti. Huwa spjega li fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena inġabru xejn anqas minn 11,000 tunnellata ta' skart. Ir-responsabbiltajiet taħt din diviżjoni konsistu fi ġbir ta' skart minn toroq arterjali u distributori kif ukoll minn spazji pubbliċi, ġbir ġa ċennaw għalija ta' annimali mejta, tindif ta' bajjiet u l-kosta kollha, tindif ta' public conveniences imma li jaqgħu taħt ir-responsabbilta tal-Gvern ċentrali.